Djibril Gano, ta' 36 sena mit-Togo, ġie kundannat 30 sena ħabs wara li ammetta li qatel l-eks sieħba tiegħu Caroline Magri f'Settembru ta' 3 snin ilu f'appartament fi triq George Badger f'Taġurni. Magri mill-imqabba nqatlet fl-omor ta' 41 sena. Hija kienet instabet mejta fuq sodda b'daqqiet ta' sikkina f'dik li l-pulizija kienu fissru bħala xena makabra. Ir-raġel tressaq il-qorti l-għada tal-arrest tiegħu f'Taslima u ġie mixli bil-qtil brutali tal-om ta' 7 tfal. Għall-ewwel ir-raġel qal lill-pulizija li l-mara ċemplitlu biex tgħidlu li kienet se toqtol lilha nnifisha wara li l-koppja tlawmu ma' xulxin. U għażiet jgħid lill-pulizija li sab il-katavru tagħha fadira dem. Aktar tard huwa ammetta li kien hu li qatel lil Caroline. Għall-ewwel Gano li kien wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih meta kien arrestat mill-Ispettur Keith Arnaud lura f'Ottubru tal-2016. Fis-seduta li saret il-ħamis filgħodu, l-imħallef Giovanni Grixti sema lill-akkużati wieġeb ħati tal-akkużi kollha kontrih inkluż li qatel lil Magri b'diversi daqqiet ta' sikkina u li ħanxrela onqa. L-imħallef ikkundanna l-qattil 30 sena ħabs u ordnalu jħallas 40,000 euro fi spejjeż tal-qorti u issieħ li jekk ma jħallasomx fi żmien xarejn se jinbidlulu f'ħabs. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukat Elaine Merċieqa waqt li l-avukat Joe Ellis der għall-akkużat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.